U rġajna hawnhekk illum. Il-ħamis, is-7 ta' filgħaxija fuq Soulcast. Jiena Shakira u llum ħankunu qegħdin nitkellmu fuq suġġett li vera għandi għal qalbi. Suġġett li iktar irrid nidħol u nodos fih qalbi b'ruħi b'ġismi. Ir-raġuni għaliex għandi żewġ titfal li huma 2 subien u nemmen li s-soċjetà tagħna għandha bżonn ukoll tħares daqsxejn żgħira mhux ħażin lejn il-well-being tal-irġiel, speċjalment meta r-rata ta' suwiċidju hija waħda allarmanti. Maħniex qegħdin hawnhekk biex nitkellmu biss għall-irġiel, biss għan-nisa jew biss għat-tfal, imma ħankunu għadin hawnhekk propju biex fl-aħħar ta' dan il-podata intom tirrealizzaw illi jekk maħniex se nissapportjaw l-irġiel, maħniex se nkunu qegħdin nissapportjaw il-komunità kollha kollettiva. F'għaxar snin esperjenza li għamilt naħdem man-nisa, kelli l-opportunità li nirrealizza li kemm il-darba raġel ma jiġix indirizzat propju bil-bżonnijiet kollha tiegħu, speċjalment dik tas-saħħa mentali, inkunu qegħdin infallu parti kbira mis-soċjetà tagħna. Il għaliex dan jirrifletti fuq is-soċjetà kollettiva għal well-being tal-familji, speċjalment u l-ġenerazzjonijiet ta' għada. Iżda hawnhekk m'iniex qiegħda waħdi llum, għandi lil Sir Ryan Paul Spiteri. Għattu tajjeb Ryan, tajjeb għattu. Ryan huwa ħabib tiegħi, apparti li Ryan huwa ħabib tiegħi wkoll, huwa coach, huwa raġel, huwa persuna ferm interessanti u għandu prinċipju sod ħafna. Ryan, kif inti? Ninsab tajjeb, grazzi. Inti? God bless, tajbin la qegħdin hawnhekk. Naqbel. Ħanibdilek b'naqa' mistoqsija ħafifa Ryan. Min huwa Ryan? Mela, Ryan huwa raġel ta' 41 sena, bniem attiv ħafna, iħobb ħafna d-disciplina, l-sports u anke l-arti marzjali. Nice, mela dejjem iżżomm ruħek attiv inti. Iva. Importanti. L-irġiel, ir-relazzjonijiet u s-soċjetà moderna tal-lum. Intu tikber Ryan, intu tikber id-dinja, s-soċjetà tagħna speċjalment Malta, għax inti għext Malta u ħajtek għext Malta. X'messaġġ waslitlek fit-tfulitek meta kont għadek żagħżugħ? Kullum il-ġurnata li inti raġel, x'messaġġ waslitlek li xi tfisser għalik biex tkun raġel inti, x'hemm bżonn li jkollok Ryan? Mela, uħut mill-affajt li kienu jgħidulna meta konna żgħar u aktar ma tikber aktar tisma' ikunu li r-raġel qed jieħosib il-familja, għandu ovvjament jibqa' dejjem kalm taħt stress u l-affajt kollha jistgħu jinqalgħu u anki li bħala raġel qed ikun kapaċi jsolvi il-problemi fost l-oħrajn. Ovvjament dawn huma affajt li aktar ma tikber aktar jiżdiedu u fl-istess ħin ir-raġel kun dejjem under pressure. Ma ovvjament ma narawx ġast minn dik il-perspettiva, naraw ukoll il-vantaġġi li tista' toħroġ minnha. Eżempju minn hemmhekk, raġel jibda jibni kredibilità fl-istess ħin ir-rispett tiegħu meta bniedem jirreaktja fuq dal-affarijiet u fl-istess ħin ukoll juri element qawwi ta' responsabilità daqsxejn ta' fine line in between. U wkoll affarijiet li jiġru li peress li kif edna l-ewwel bħala raġel maġġor parti li jemridu nsibu aħna soluzzjoni, meta jkollna bżonn inkun daqsxejn reluctant li nistaqsu għas-support li sfortunatament ma tantx tgħin u llum il-ġurnata nemmen li hemm il-mezzi u hemm l-għajnuniet possibbli li biex dak li jkun jista' jistaqsel l-għajnuna u jista' ovvjament isib support minn hemmhekk. Nimmaġina illi wkoll intu tikber Ryan, smajthom dawn il-ħafna bħalma smajt jiena, trabbejt qalb il-boys jiena, il-boys ma jekbux, il-boys iridu jkunu strong, il-boys iridu jagħmluha huma f'ħajjithom. Kif kienet taffettwak din? Fis-sens ħadtu inti dak il-messaġġ jew inkella intu tikber, ifformajt ruħek u bdejt taċċetta r-realtà li ma tagħmilx m'hemmx differenza bejn sess maskili u sess femminili, meta jkun hemm il-bżonnijiet tal-emozzjonijiet jiġu indirizzati. Domt biex tallimtu dak il-messaġġ? Mhux daqshekk, għax xi ċirkostanzi li għaddejt minnhom ma tantx kelli options fil-verità. Forsi jisu tismaħħa darba tgħid xi ħadd qala mill-esperjenza tiegħu, imma x'inhu mbagħad tiġi fuqek l-affarijiet jinbidlu. Allura trid taħdem biex jekk għandek dik iċ-ċenx taħdem fuqha. Eżempju milli semmejt inti li l-boys ma jekbux, vera. Għax dak iż-żmien imollhom aktar minn qatt qabel, ngħidu bħala tifel
kon nikbi qudiem in-nies sewwa. Kont ħaniġi bullijat dak iż-żmien, imma at some point in time dak iż-żmien tkun ibbulijat kważi kienet in-norma. Illum il-ġurnata hija differenti l-affari sewwa. Imma ovvjament dal-affarijiet personalment ixxejpjawni u ġabuni ir-raġel li l-lum il-ġurnata. Mhux kulħadd joħodha l-istess, hemm forsi ibati daqsxejn u mbagħad at some point jimmatura u he overcomes it u hemm forsi mal-ewwel il-ħajja ma tiħxobx u jkollu jibdel mal-ewwel. Però again, aktar ma tikber aktar kokum dal-affarijiet, il-prioritajiet jibdew jinbidlu f'ħajtek u fl-istess ħin dal-affarijiet roħħom isom mhumiex daqshekk importanti. Imma xorta the back of your mind tkun tixtieq dal-affarijiet tkun it-tekiljajtom u s-sort jajtom qabel ma tikber. Eżatt, hopefully bil-tant kemm għandna knowledge u awareness illum, il għaliex fil-verità għal min irid isibu l-awareness hemmhekk qiegħed. 100%. Di li ġejja minn l-antik u jgħidu l-irġiel irridu jkunu machos, l-irġiel irridu jkunu strong, l-irġiel ma jikbux, dika nafu li mhux vera. Nafu li l-irġiel għandhom is-sentimenti bħalma għandhom in-nisa, all right? Huwa importanti li nieħdu r-responsabilità tagħha din u jkun hemm commitment kbir biex nindirizzawhom naqra dawn l-affarijiet ħalli anke min qed jismena hemm barra insellem li kun qed jarana isibu jagħmlu kuraġġ minn issa ma' kull mistoqsija ħanibda ngħidilkom biex tagħmlu kuraġġ u jisibu l-għajnuna qabel ma tkun tard wisq. Fis-soċjetà tagħna dawn il-beliefs għalfejn hija diffiċli ħafna biex niċċalenġjawhom, speċjalment meta għandek ċertu ġuventur illi forsi ma jkollhomx role models f'ħajjithom u role models irridu jsibuhom minn postijiet differenti. Bħal pereżempju l-coaching, semmejt li inti coach, bħal pereżempju jkollhom xi teacher, x'nistgħu nagħmlu f'din is-soċjetà biex kemm jista' jkun nevitaw burnout u stress fuq l-irġiel li jkollhom mental health struggles, x'nistgħu nagħmlu biex propju nissapportjaw wieħed meta jkun qiegħed dik is-sitwazzjoni forsi nimmaġinaw li għandna ġuvni għadu qed jitrabba, role model forsi ma kellux f'ħajtu u minħabba l-fatt li ma kellux role model forsi qiegħed f'relazzjoni ma jafx kif se jaqbad iġib ruħu u dan qed iħoss ir-rabja qed tingħaqad ġo fih. Min fejn għandu jibda raġel biex propju jsib l-għajnuna x'il-biċċa kbira jgħidu li meta jduru fuq il-ħbieb they brush it off u tgħaddi. Jon kellha l-ħbieb jitħu u dik il-vera bżonn li kellu titlaq taħt it-tapit u mmorru nieħdu xi fliexkun birra, pereżempju. X'jistgħu jagħmlu daw il-boys bejniethom hekk? Mela, jien dejjem nibda mill-first things first. Raġel jaċċetta li hemm problema. Għax hekk inti ma tibdix li hemm problema, ma tistax issolvija l-problema, ma dak huwa l-ewwel step li tagħmel. U mbagħad tibda gradwalment bħala raġel tkun taf il-min tista' tiftaħ qalbek miegħu għax ma ninsewx ħaġa oħra illi jien mhux kemm ġast naqbad u niftaħ qalbi ma' xi ħadd. Jekk da xi ħadd ma nistax nafdah jew nħoss lem xi ħaġa mhix okej, da jaf jirridikolani. Ġifieri min jaf kemm il-darba kont qiegħed nipprova nara kif ħaniftaħ ma l-ewwel opportunità it gets shut off. Allura ovvjament irdu naraw anke ma' min ħanitkellmu. Imma llum il-ġurnata vera għandna teknoloġija u għal ħafna drabi isna naraw fuq del dikraħ, imma tista' anki tfittex daqsxejn u tarajna fuq social media insomma fuq il-YouTube jew anke fuq l-AI at this point in time u tieħu naqa' suġġerimenti li jista' jiggajdjak step by step minn fejn tibda. Forsi għal xi ħud huma ovvji, imma meta moħħok ikun daqsxejn clouded jew blurred, dal-affarijiet ma taħsibx fuqhom, imma mbagħad meta tiġi għalihom tgħid iju għax ma nagħmilx hekk, għax ma nagħmilx hekk. Support kif qed ngħidu, aġenziji hemm ukoll ma forsi dak li jkun jixtieq jipprova u l-ewwel u jien nirrakkomandahha li jekk tista' dejjem prova int u mbagħad staqsi għall-għajnuna għax inkella tispiċċa dipendenti fuq sistema li jaf dik is-sistema mhix 100% li għandek bżonn bħalissa għax fl-aħħar mill-aħħar tmur fejn tmur xorta ħajjidulek isma' għamel hekk provek, allura ma tiżwel. Tipprova minn naħa tiegħek. Tara x'tista' tagħmel bħalma qed ngħidu tfittex daqsxejn x'jista' tajjeb għalik għax mhux kull każ huwa l-istess. Eżempju, bullying is one thing, nuqqas ta' konfidenza is another. Ma tistax dak il joħom l-istess, plus dar raġel kif ikun bħala karattru. Ġifieri trid tkun mhux one size fits all, tkun custom made għal tal-persuna. Però jekk nimxu fuq dal-kunċett l-ewwel tara inti taċċettax x'inhi s-sitwazzjoni. Once taċċettajta ħadd fittex individwalment online x'inhi problema u mbagħad
tiftaħ u timxi accordingly. Ħaġa li jiena sibt hija li meta tiġi biex tiftaħ, hemm min jgħidlek jiena mont tal-familja l-ewwel, hemm min jgħidlek ma mhux tal-familja. Jien nemmen skont kif tħossok komdu. U jekk int tkun taf il-persuna kif ħarrijek tiegħek aktar u aktar tażel id-deċiżjoni tiegħek. L-ewwel semmejt li ħbieb li jafu jirdikolawk. Jekk dawk il-ħbieb jirdikolawk, first of all mhumiex ħbieb tiegħek. One. Ħanibdew minn hemmhekk. Proset. Dak ma messaġġ b'saħħtu li jrid jasal hemm barra. Għax kieku jiena ħabib tiegħi fetaħ qalbu miegħi l-ewwel ħaġa nagħmel nieqaf minn fejn kont, inkellmu waħdu u ngħidlu jiftaħ qalbu miegħi għax l-affarijiet imorru. Għax jekk inti qed titħab dal-persuna, one qed tur nuqqas ta' rispett. Tu nuqqas ta' maturità u tri l-ar waħda minnhom kollha li laqqas forma ta' empatija m'għandek għal da suppost huwa sieħbek, aħseb kemm daħatejnu. U normalment dal-affarijiet jiġru għax dil-persuna qed insemmu ma jkunx għadda minnha. Għax kieku tkun għaddejt minnha ma tagħmilx hekk, żgur ma tagħmilx hekk. At a later point in life, żgur ħatgħaddi minn xi situazzjoni bħal di u tkun tixtieq ixgħat issepport ma allura billi tisimgħu. Jekk inti tisma' persuna, dal-persuna fetaħ qalbu miegħek, diġà naqqas 50% mill-burden tiegħu għax fetaħ qalbu ma' xi ħadd. Jiġifieri dan jekk ma tkellmux, ġast tisma' ukoll dal-persuna ħasra qed tgħinu, għas-separ jekk tkun tista' tinnoċċeħħa daqsxejn aktar u tieħ parir. U parir ġenwin. Ġifieri jien dak huwa s-suġġerimenti tiegħi nista' nagħti. Suġġeriment sabiħ ħafna kemm nixtieq il-lejla li kull min għandu raġel li jħobb f'ħajtu jixxerja dan is-Soulcast miegħu. Jekk huwiex l-arus tiegħek, jekk huwiex il-ħabib tiegħek, jekk huwiex it-tifel tiegħek, jekk huwiex xi ex tiegħek ukoll, għax ħafna mill-battibekk u ġlied li jkollna f'din is-soċjetà, speċjalment meta għandek il-pjaga tal-vjolenza, ġejja il għaliex hemm misconception, il għaliex għandna nuqqas ta' komunikazzjoni. Għandna ħafna rġiel li ħan nsemmuha at a later stage in time, l-emotional intelligence m'għandhomx idea fuqha. Però ħanidok tikkażajra lura xogħol l-qatni ħafna fuq il-punt meta semmejt abbażi tal-karattru. Għax aħna ma ninsewx, għandna nies forsi li kellhom il-possibilità f'ħajjithom illi jiġu edukati edukazzjoni differenti, ta' livelli differenti. Però mbagħad ukoll peress li aħna li għandna 40s plus, għexna ġenerazzjonijiet differenti u rajna l-dinja tinbidel quddiem għajnejna sewwa. So għandna nies li fil-li ma kinux jafu x'inhi teknoloġija, u mbagħad saru jafu x'inhi teknoloġija, u mbagħad forsi ma ċċettawx it-teknoloġija, and the list goes on. Allura, abbażi tal-karattru, ħan nsemmi nies li weħlu f'xi eras differenti. U dawn ikunu nies li forsi x-xogħlijiet tagħhom, ir-roles tagħhom fis-soċjetà tagħna ma jtihomx il-bżonn illi jitalmu jinvestu fihom emozjonalment, il għaliex draw jibilgħu kollox u jżommu kollox ġo fihom. U jgħidulek milli kelma hemm qisu saying, ma niftakrux blamment, però dan is-saying jgħid kelma bej wieħed aħjar bej tnejn żejda xi ħaġa hekk, jekk forsi hemm xi ħadd fil-comments jista' jiktibulna dan is-saying, però jgħidulek li aħjar tistor żżomm kollox ġo fik. Li fil-verità il-qudiem ħajkonna podcast ukoll ma' xi ħadd li jista' jispjega fid-dettall x'jiġri lill-ġisem, lill-moħħ meta nkunu qegħdin nostru kollox ġo fina, l-ħsara fiżikali li ssir li twassalna anke għal mart kroniku, mhux ċajt qegħdin ngħidu hawnhekk. So abbażi ta' karattru. Ejja naqbdu malaj karattru illi forsi mhuwiex intis fit-teknoloġija. U ieħor li huwa avvanzat fit-teknoloġija, għandek dak l-avvanzat li llum għandu on the palm of his hands podcast materjal u jista' jisma' lura dak li tjoqgħod ħafna attent il-min isegwi għax kien hawn podcast li kkawżaw ħafna ħsara li jkunu rġiel qed jippruvaw jgħinu lill-irġiel ma fil-verità bdew jgħalmu men machoism biss. U mbagħad on the other hand għandek karattri oħrajn fejn it-teknoloġija mhijiex qiegħda viċin tagħhom ma jridux jisimgħu b'dawn l-affarijiet u meta tinqalhalhom xi waħda fil-ħajja tagħhom l-unika ħaġa li jafu li jirrikorru għaliha hija li forsi jollu l-vuċi tagħhom u hawnhekk maħniex qegħdin biex niġġudikawhom. Hawnhekk maħna qegħdin il-coaching u s-support u l-entitajiet u t-terapiji ma jiġġudikaw il-ħadd għax inti jekk ma tikkurax lil min qiegħed ukoll joħloq disvantaġġ fis-soċjetà tagħna whatever, inti ma tkunx qiegħed verament tolqot kulħadd. Mela allura karattri bħal dawk illi biex jesprimu ruhom ifuru u weġġaw il-ħaddieħor
li fl-aħħar mill-aħħar ħafna minnhom jaħsra jkun nar tat-tiben. Maħniex qegħdin nitkellmu fuq soċjopatiċi jew maħniex ħanidħlu f'dak il-mertu ta' narċiżmu dak il-qudiem ikollna podcast ukoll fuqu. Aħna qegħdin nitkellmu fuq dawn il-karatteri esprimu ruħhom kelma. Kif ser ngħinuhom? Kif verament jistgħu jibdew meta daw laqqas biss jafdaw lil ħadd, meta daw laqqas jafdaw terapist? La kif qed tgħid inti m'għandhomx il-faċilità. Bekk jien għadni kemm wassalt messaġġ li biex jixxerjaw dan il-podcast għax fl-aħħar mill-aħħar illum kulħadd għandu naqa' mobile fideh, u YouTube kulħadd ukoll. So jekk jisimgħu il-konverzazzjoni paċifika li biss qegħdin nitkellmu hawnhekk biex nitolbu għal iktar paċi u nitolbu għal iktar tas-subin tagħna, aħna hawnhekk qegħdin nagħmlu xi ħaġa vera faċli għax illum naħseb mod jew ieħor qiegħed f'idej kulħadd illum ma jkunx irid jaf bid-dinja hemm barra wkoll issibu b'xi kultant. Kif nistgħu daw in-nies apparti nagħmlu campaigns forsi innaf entitajiet jieħdu inizjattivi, kif jistgħu daw jibdew minnhom infushom? Eżatt, fil-fatt qabel ma tagħmel dat tip ta' affarijiet inti tinsiex illi jekk daw mhumiex ħajjammettu li għandhom dik it-tip ta' problema, tista' tibgħathom liema Core Street u liema Fiera mhux ħajmorrulek għax jgħidulek jiena tgħaddilha malajr. Imma meta tara id-damage li tkun għamiltilek innifsek mod speċjali għax jgħidu jiena qatt ma rajtek bħala raġel sewwa, u nsertajtek dak il-ħin fejn splodejt, fejn inti kellek dik in-nar tat-tiben semmejt inti. Jiena ngħid dar raġel ma tgħidux nofs ta' kelma żejda għax jisplodi. Sewwa, għax dak li rajt bajnejja, ġifieri dak il-perspettiva ta' min jarak. Imma jekk inti taf għax jien nimxi fejn inti aware tiegħu. Jekk inti taf li tiġilek hekk meta jinqala xi ħaġa li tiġi triggerjata u l-kumplament ma tkunx hekk, mela inti at some point in time lest li tisma' għax diġà taf biha, dak ġewwa sign pożittiv. Issa f'dak il-każ jiena il-parri nagħti li again tibqa' fil-konfidenzjalità ta' dak li jkun biex ma nħossu skomdu. Nirrakkomandah illi jiltaqa' ma' healthy buddies. Da healthy buddies normalment ikunu ħbieb tiegħu li tgħidli m'hemmx għalfejn ikunu healthy as in bil-forsi ikunu bravi u dal-affarijiet kollha, imma jekk eżempju ssib xi ħadd żgur illi xi ħadd fis-serkil tiegħek imur jitrejnja jsemmu il-ġim, imur jimxi jagħmel tip ta' exercise għalfejn qed ngħidlek. Għax normalment kull min jagħmel dat tip ta' eżerċizzju ikollu moħħu sharp għax it-training huwa wieħed mill-byproducts tiegħu li jġibek moħħok sharp. U jkun aktar conscious tiegħu nnifsu. U l-fatt li bniedem qed jitrejnja qed jurik mingħajr ma jgħidlek illi hu jħossib tiegħu nnifsu fiżikament. Jekk qed wasal f'dak l-istadju, żgur mhux forsi qed jħossib tiegħu internament. U kollox jibda internament. Ġifieri dak huwa il-parri li jien nagħti li jekk jista' dal-persuna li għandu dik ta' problema jikkomunika ma' dat tip ta' nies anke sempliċiment jekk laqqas biss jafu, ta' tista' tibda f'konversazzjoni qed tara xi ħadd jimxi filgħodu kuljum rutina tgħidu hello bonġu. Dar raġel normalment li jien dejjem insertajthom qatt ma naf li xi ħadd qallu hello u ma daħaqlux lura, dik in-naqgħa bissima it radiates positivity. Ġifieri da milli ġast għadda u daħaqlu diġà forsi kien daqsxejn bil-burdata mdawra ġa ġibtu happy. Ġifieri da ġast daħaqlek bissimlek. Aħseb warek taqbad conversation ma' dat persuna. Ġifieri riżorsi hemmhekk qegħdin kull ma trid kemm toqgħod naqqa' żgħira kwit, litteralment ma taħseb fuq xejn u tosserva x'għandek madwarek. U garanzijiet ngħidlek li ssib ħafna tweġibiet għad-domandi tiegħek. Kemmu sabiħ dik li għadek kemm spjegajt għax huwa komplikat xejn u qed jasal propju u ser jasal għax inridkom vera tixxerjaw dan il-podcast. Ma kemm jista' jkun irġiel iridkom tixxerjaw. Ħajasal fis-sempliċità tad-dinja tal-bniedem illi forsi bħalma nafu ir-ratajja għolja jżommu ħafna lihom. Dan ir-raġel li jżomm ħafna ġo fih. Dan ir-raġel li ma jiflaħx iktar. Dan ir-raġel li jħoss li għalkemm forsi jekk għandu l-familja jew jekk huwa raġel single jew kellha għadu joqgħod mal-ġenituri tiegħu.
ħafna, nitkellem u qed nagħmel enfasi fuqha din, il għaliex l-ammont ta' nies illi jkellmuni lili fuq social media, ħafna minnhom huma rġiel u jiftħu qalbhom miegħi għalkemm jiena ma jkollix dak iċ-ċans kollu li nkun nixtieq intihom propju dan il-podcast litteralment trid niddedika għal dawk il-ħafna messaġġi li nirċievi għax naf illi hemm bżonn. U meta tisma' l-bniedem bħalek li qiegħed tajt sempliċiment minn mixja tibda din jekk trid. Fil-verità, riċentament għadni kemm ingħaqad ġo mixja, fundraising kienet, mhux ħansemmi biex ma nagħmilx riklami għalissa l-qudiem nkun happy li nagħmlilhom riklami l dawn in-nies. Għamlu mixja u fuq hekk kienet fuq il-mental health. Ma kienitx enfasizzata fuq l-irġiel, iżda kienet fuq il-mental health għax sempliċiment kif għadek kemm spjegajt inti eżatt, b'mixja jekk inti għajjien, jekk inti ma tafx taqbad tagħmel bidejk, minflok nirrikorru li weġġaw lil nfusna għax din hija realtà oħra wkoll, għax ħafna rġieli jqawlek f'addictions differenti dik issa nidħlu daqsxejn żgħira fiha wkoll, jew vizzijiet koro, mhux bil-fors ta' droga, ma jista' jkun tal-logħob, jista' jkun vizzji oħrajn, vizzi tal-prostituzzjoni pereżempju, għaw ħafna realtajiet koro, ġifieri mhux biex kemm naqbdu ngħidu jekk għandek problema mru fittex lajnuna, rridu naraw kemm daħlet l-isfel il-problema ta' dan ir-raġel, ta' dan il-ġuvni li għandek id-dar vizzju ta' online gambling, ħafna vissijiet. Imma dak li għadek kemm semmejt inti u dak nallaċċa ma dak li għadni kemm din il-fundraising activity kienet propju biex nies illi sofrew, jew jafu l-nies li sofrew minn mental health, just kemm imorru jimxu u qabel ikkoraġġuna li jekk xi ħadd jitbissimlek, ejdlu kif inti. Ġifieri dak li qed jgħid Ryan m'hemmx għalfejn nkunu dipendenti fuq is-sistema. M'hemmx għalfejn għax ħafna rġiel din is-sweetheart tagħna, hi dejjem tagħmlilna xi sinjal. M'hemmx għalfejn l-irġiel jekk qed iħossu stigma, l-istigma m'hemmx għalfejn imorru jagħmlu l-pass u jagħmlu appuntament. L-ewwel ħaġa li jistgħu jagħmlu, apparti jekk iridu jibgħatu xi messaġġ jiena dejjem xi mod jew ieħor nirrispondihom il-messaġġi, aħna nkunu qegħdin nagħmlu xi laqat fi gruppi wkoll, ġifieri jekk intkom ħadkunu qegħdin tisimgħu dan il-podcast, din il-podata, ibatuli contact number għax jiena flimkien ma' Ryan il-qudiem għandna xi ħsebijiet illi nlaqqgħu in-nies u nkellmukom fuq dawn l-affarijiet u niggwidawkom aħjar. U da jista' jkun messaġġ għal dik il-mara li forsi tixtieq tgħin ir-raġel tagħha dak il-ġuvni tfajla li jixtiequ. Ġiba d-dija law ta' ħijek trid jiena nħu pjaċir biha. Ejja law, ejja law ħanħobba naqra jiena. Anka sempliċiment jekk ikollhom pet daw l-irġiel jgħinhom ħafna. Tiskanta Ryan. Fil-fatt nixtieq insemmi xi ħaġa żgħira. Jekk mhux sejjer żball ġo Sweden kien hemm esperiment u da esperiment kien fuq il-ħabs tal-irġiel fej rridu jaraw b'esperiment kif ħaj jġibu dik il-missing affection tal-nies għax kienu mitlufin, they were lost. U bdew b'esperiment żgħir. Fej bdew jġibu tates illi kienu ta' barra u bdew jitfawhom wieħed għal daw l-inmates. U għall-ewwel kienet naqas skeptik l-affarijiet, ma fil-verità daw they were lost. Tates kienu ta' barra, jiġifieri x'tista' mhux tipprova, da ħareġ suċċess fenomenali. Tant kemm saru jħobbuhom illi bdew anki ħwejjeġ tal-tates ġifieri affarijiet tal-logħob għalihom, litteralment kollox hemm jagħmlu li il-karattru tagħhom beda jinbidel, beda jiffjorixxi u vera saru nies pożittivi, ġifieri minn bżett għalej inbidlu litteralment. It was a good experiment. Issa, hemm jgħidek tates, hemm jgħidek klib, whatever. The affection li jtik animal, mo speċjali kelb għax jiena nħobbu ħafna l-klib, huwa an unconditional love. Xi ħaġa li dan nies li qed insemmu għandhom bżonn u għandhom bżonn ħafna. Dak mhux se jqogħdu jfittxu miegħek kelb jekk sempliċiment ipoġġi ħdejk għalih dinja. Da ġas poġġa ħdejk, aħseb wara jekk ittieħna qasira xi kotlab naqamew. Daqshekk ma jridu. Ġifieri għalkemm hija sempliċi l-affarijiet li tista' tagħmel b'affarijiet miraklu tista' tagħmel ġast b'annimal ħdejk, aħseb wara. Għax imbagħad inti l-burdata tiegħek tibda tiġi dejjem pożittiva. Kull fejn ħadd tmur in-nies ħejdu pjaċir bik u it becomes contagious. U aħna hekk iridu in-nies mod speċjali irġiel ikunu aktar pożittivi għax tiħaġġura miegħek fil-karozza, fit-traffic, fix-xogħol, wara x-xogħol u fl-aħħar mill-aħħar l-familja. Jiġifieri bħala raġel jien nemmen li dejjem kienu għadhom u jibqgħu importanti immens fis-soċjetà, irrelevanti x'background għandek. U tu,
Ovvjament, ngħinuhom ħalli dej hekk depart u jkunu dejjem a better version of themselves. Ekku. Propju kif qed issemmi dawn l-affarijiet, laqatni ħafna meta qed nirrealizza kemm hija sempliċi din il-conversation, differenti mill-conversation li kelli darba l-oħra, ma qed toġobni fis-sempliċità tagħha ħafna il għaliex għandna bżonn qisna nirrepetu. Għalfejn għandna bżonn nirrepetu? Għax l-istigma hija goffa fejn jidħlu l-irġiel. U kważi ħana żarda ngħid, fil-każ ibatuli l-comments jekk ma taqblux miegħi. Ħana żarda ngħid li kważi huwa obbligu tal-irġiel li jieħdu ħsieb is-saħħa mentali tagħhom. Illa għaliex illum id-dinja tgħidilna li jekk inti ħriġna barra mit-triq tiegħek bħala ċittadin ideali, ħanejdu hekk ideali fil-viċin, da kulħadd għaddemmu l-laħam sewwa. Imma jekk inti qed tara li l-pattern u l-behavior tiegħek hija tifalli f'postijiet differenti, forsi fir-relazzjoni, forsi fuq il-post tax-xogħol, qabel ma kienx hekk u issa sar hekk. Ir-relazzjoni qabel ma kienitx hekk u issa saret hekk. Jekk qed tara li inti bħala raġel qed teskala iktar, issa qed isir obbligu tiegħek illi inti tieħu ħsieb is-saħħa mentali tiegħek, għax sakemm ma kenniex awareness kienet tgħaddi. Fil-fatt ninsemmi l-vjolenza xi hija l-pjaga tas-soċjetà. Kienet tgħaddi illi fil-familja l-vjolenza naħbuha, pereżempju. Imma llum il-ġurnata kull min jaħbi il-vjolenza huwa reat. Mela allura meta għandek irġiel illi forsi għalkemm għandhom awareness u jafu li isma' jekk ser insawwat il-partner jiena nagħmluha biċ-ċara, nafu li hemm nisa abbużivi u kollox mill-ewwel jaqbżu fuqi. Imma ir-rata hija li hija. Jekk jiena se nsawwat naħqar nagħmel stalking, nagħmel harassment lil partner din hija kontra l-liġi apparti li jiena nkun qed nonqos il-partner tiegħi hija kontra l-liġi u hemm akkużi serji u konsegwenzi serji għal dak li jiena ħankun għamilt. Mela il-mument li inti taf u xorta qed tibqa' tagħmilhom, mela wara qed tiġi deċiżjoni. L-istess deċiżjoni wara ħażidlek pressure, problemi ta' saħħa mentali, disgrazzi forsi fil-familja. Li mbagħad wara jkun too late għal ħafna affarijiet minn dawn. Mela allura nażżarda ngħid li huwa obbligu tal-irġiel li jieħdu ħsieb is-saħħa mentali tagħhom. Naf storja partikolari jiena li meta ħarġet fil-beraħ din l-istorja kulħadd baqa' ċassat. Kif dan ir-raġel qatel propju. Mhux ħaniċċara, ma nidħolx f'diskors, ma dan kien ħabib tiegħi u dan qatel. Sewwa. Kulħadd baqa' ċassat in-nies tal-ġenerazzjoni tagħna dak iż-żmien konna nkunu l-Next Generation Marsa Skala. Kulħadd baqa' ċassat. Għax dak kien wieħed mill-iktar ġuventur kwieti jgħin u jkompli ma' kulħadd. Meta għadda ħafna żmien u nfrixet fuq l-news, qed ngħidlek ixxukkjajna ruħna bħala soċjetà li konna nkunu f'dik il-ġenerazzjoni ma' dan ir-raġel. Però li stajt nifhem wara ħafna jiena li dan ir-raġel kien suppressing. So qisu x'inhu l-messaġġ li propju rridu waslu lil dawk l-irġiel hemm barra. It's not okay to suppress, irridu naħsbu ħafna qabel rajjen taħsibha bħalu intom li qegħdin issegwu. Taħsbu u tagħmlu hekk intom taħsbu jew inkella tiġmgħu sakemm imbagħad puf. Rajjen, fidejk. Jiena nemmen li every saint has a past u every sinner has a future. So Ġobni di, Di għaxbitni mawx. Għana ġajdilek mela. Erġa' jdilu. Mela, every saint had a past and every sinner has a future. Ġifieri irrelevanti milli ma stadju qiegħed, kif kont, kif qiegħed u kif ħadd tiġi, dejjem hija sta għar-raġel biex ikun jista' jiddeċidi fejn jixtieq imur. Mhijiex faċli, imma dejjem ftakar ħaġa li sakemm inti qed timxi step by step għal-bidla biex tħossok aħjar, hija dejjem aħjar mejja taqbad and you quit. Għax jekk inti ħatijaf, hemmhekk ikkun ngħidlek innifsek għax minn hemmhekk downhill. Żgur mhux forsi. Imma jekk timxi pass il qudiem ħatasal anke jekk tkun diffiċli u normali tkun diffiċli għax mhux kulħadd komdu għall-bidla għax ixi bidla. Ġib diffikultajiet magħha l-bidla. 100% għandek il-challenges. Imma jekk inti tħares lej il-viżjoni u ta' kif ħadd ispiċċa jekk ħadd timxi dik it-triq, ħadd istimulak u ħadd tasal għaliha. Jiena ngħid għalija nippreferi filgħodu nqum bid-daħqa u nasal id-dar u kun għandi bid-daħqa milli filgħodu jali għax jisbaħ u nkun ħaniġġiet ma' kulħadd.
Ġifieri l-għażla hija dejjem fidej l-irġiel. Issa, ovvjament, L-għażla hija dejjem fidejn l-irġiel. yes, dejjem Naqbel fidejhom. miegħek. Ovvjament, jien kif dejjem ngħid, fl-aħħar mill-aħħar, we are always free to choose, but we are never free from the consequences of our choosing. Ġifieri dejjem hemm dik il-livell ta' ovvjament deċiżjoni u responsabilità, fl-aħħar mill-aħħar jekk inti dejjem taħseb kif tixtieq tkun, bla ma trid għandek target u ħatimxi lejn it-target. Għalhekk jiena dejjem nenfasizza li aħjar tkun pożittiv milli tkun anything else, għax tant kemm hija eħfef tkun pożittiv ma tkun negattiv li ma nafx għalfejn xi kultant it becomes so difficult, kull ma trid kemm tisma'. Litteralment tisma'. Issa tgħidli mhix faċli u ngħidlek għala mhix faċli, għax persuna jaf sakemm jiena qed inkellem lilek, inti lesta tismani, imma jaf ma tix tifhimni. Sewwa? Nispjegaħilhom naqra il-min qed isegwin hemmhekk id-differenza bejn li qed nisimgħek biex nifhmek jew qed nisimgħek biex nirrispondik. Eżattament. Mela, the difference between listening and understanding basically, għax jekk jiena ninduna u ninduna mal-ewwel, li sakemm qed inkellmek inti lest biex toħroġ li b'domanda oħra li qed ngħidlek jiena mhux se jasal imkien. Kull ma trid litteralment tagħmel pause u tisma'. Daqshekk sempliċi. Ma tix tagħti każ x'ħad tgħidli inti, isma'. U kif tisma' titkellem. Hemm raġuni qal għandna par widnejn u ħalq wieħed, nisimgħu d-doppju ta' kemm għandna nitkellmu. U tara kemm hu messaġġ tabib aftakru għadi nisimgħu id-doppju ta' kemm għandna nitkellmu. Sewwa? Ekku, u titgħallem ħafna aktar hekk. Ħafna rajn. Fil-passat kelli opportunità wkoll insegwi terapija qed issir qudiemi bejn tnejn min-nies. U rajt dak li inti għadek kemm iddiskrivejt fejn it-terapist beda jipprova jagħmel l-intervent tiegħu u il-klient beda jaqbes mill-ewwel bil-mistoqsijiet fuq it-terapist. Affaxxinan immens meta t-terapist qal lill-klient issa ħansaqsik xi ħaġa, imma prova tgħidli xejn. U wara fejn dil-kelma qiegħda tpoġġi miegħek ġo ġismek, parti minn ġismek fejn qed tipoġġi dan il-kliem. Isu wara minuta u nofs ta' silenzju, dan il-bniedem litteralment qabad jikbi. U stajt nosserva hemmhekk illi fl-aħħar kien qiegħed japplika ismih biex jifhem. Il għaliex ma kienx les biex jattakka u meta ħass il-mistoqsija eżattament ġo ġismu u kien qiegħed jiġi strutturat biex ma jirrispondix b'mistoqsija oħra, poġġietlu dan ir-raġel fl-istonku. U mbagħad wara beda jiftaħ bil-mod u qalilna li hu ma jiġix mifhum. Ovvjament imbagħad kompra l-proċess terapeutiku li dan ir-raġel qed jarani minn hawn nirringrazzjah talli kontu ħallejtuni nagħmel din l-esperjenza u naħseb illi wkoll f'dan il-konċett qabel ma nidħol għandna iktar mistoqsijiet tajjeb nispjegaw daqsxejn żgħira x'inhuwa x'jiġri fil-coaching jew x'jiġri fit-terapija. Forsi ngħidilhom jiena fit-terapija u inti tispjega forsi tal-coaching. Fit-terapija hemm in-nies professjonali li jagħmlu li sħaħ jistudjaw biex lilek ikunu jistgħu jpoġġu bil-qeda miegħek fuq siġġu ġewwa entità governattiva li llum il-ġurnata għandna d-diżibilju ta' servizzi nista' nsemmihom minn hawnhekk għandna l-Victim Support Malta, għandna l-Victim Support Agency, għandna l-Fondazzjoni Ġenantid, għandna Richmond Foundation, laqqas tieqa fis-semmi daqskemm għandna aħna we are rich of services illum il-ġurnata. Veru. Laqqas qatt ma konna fi stat daqshekk fejn bniedem jekk vera jrid jaħdem fih innifsu jaħdem. Jiġifieri kull mandu jagħmel bniedem jagħmel appuntament, jaf li ma minn ħajqabdek tkun persuna professjonali, ġieli kien hemm sitwazzjonijiet fejn xi ħadd toħossu skomdu quddiem it-terapista quddiem il-counselor, dak għax ma tkunx qisek ikkonnektjajt u iva għandek dritt tbiddel is-servizz. Jew nkella hemm is-servizzi privati li għada wara għada ħajkolli nies li qed jisegwu u palissa wkoll insellmilhom u ħajkunu qegħdin jirrakkontaw fuq is-servizzi privati. Iżda inti tpoġġi bil-qiegħda jkollok sija u inti mmur minn qabel f'moħħok fuq xiex titkellem, fuq xiex qed titaqlem. L-istess ħaġa fil-coaching, Ryan, u ħanħallija f'idejk din ta' jiġri biex ninnormalizzawilhom in-nies. Ekku, ara, aħna bħala coaches nemnu ħafna fuq il-core elementari li huwa at the end of the day il-potential development. Your personal development is the same thing, so. Fej persuna ikun jixtieq imur post u aħna naraw xi kollu bżonn
naraw fl-imma stat qiegħed, naraw x'għandu bżonn, inwittulu it-triq bi bħala programm u step by step inkunu dejjem miegħu along the way. Diffikultajiet u jitkellem, aħna ovvjament nirreaktjaw u mmexxu flimkien. Ġieli jkun daqsxejn qasir dat-tip ta' pjan jaf ikun 3 xhur, ġieli jkun 6 xhur. U ġieli nistgħu nimxu daqsxejn aktar fit-tul fejn mbagħad nixxiftja fuq mentoring. Eżempju, ġieli jkollok każijiet fejn jiġi raġel jgħidlek isma' jien għandi l-business tiegħi. U għada pedata nixtieq li t-tifel il-kbir tiegħi jieħu over. U illum il-ġurnata it-tifel tiegħu għandu 18-20 u għadu daqsxejn ta' 20 moħħ irrieħ. U jixtieq li jiġi guidjat, supported biex jasal fejn għandu jasal. U f'dak il-każ tkun daqsxejn itwal it-triq imma l-kunċett jibqa' l-istess. Għax jekk aħna nkunu ftehmna fejn ħammorru dejjem kull step of the way nitkellmu bejnietna u naraw fejn hemm xi ħaġa nistgħu nirranġaw, fejn inti tkun tixtieq xi ħaġa differenti, u hija very flexible u naslu flimkien. Għalax serħan tal-moħ meta jkollok dan ir-raġel li għandu biża li dak in-negozju li tant ħadem għalih, issa propju qiegħed jafda f'idejn persuna professjonali bħalek Ryan biex jgħinu jigwida lit-tifel tiegħu biex ma jiżgiċċalux fit-triq ħażin ħalli l-business tiegħu l-eredi tiegħu ma jisfaċċax. Ara kemm għandu potenzjal il-mentoring. Da qisek qabbat tsiju badi, però daħlet inna mistoqsija Ryan ukoll hawnhekk. Il-mistoqsija grazzi tal-li qegħdin tibgħatu l-mistoqsijiet u nixtieqkom tixxerjaw ma' xi ħadd tħobbu dan il-Soulcast għax huwa importanti huwa sempliċi kemm jista' jkun qed inżommuh u qed inżommuh tal-ekwali li l-irġiel verament jifhmuh. Għaliex l-irġiel ma tantx ikollhom paċenzja kultant. All right? U aħna nippruvaw ntwilu l-paċenzja minn hawnhekk. Hekk jogħġobkom, irridulkom tikbru. ċajt miegħi ma jonqos ovvjament. Mela, jekk bniedem ikollu bżonn psikjatra, x'jista' jagħmel? Jekk ikun jixtieq ma jmurx tipo ma jridx imur tal-privat, x'jista' jagħmel dan? Kif bdejt insemmi l-ewwel ħan nirrispondilkom jiena l-mistoqsija. Jekk wieħed ma jridx imur tal-privat l-ewwel net biex inti tasal f'konklużjoni naħseb inti taqbel miegħi Ryan li għandek bżonn psikjatra trid tkun ħadd parir ieħor. Da ma nqumx filgħodu jiena u ngħid għandi bżonn psikjatra, iżda hemm elementi biex inkunu qegħdin nwiġbu lil min kiteb il dan il-messaġġ, hemm elementi fejn jekk jiena pereżempju jien naf jew mara u f'daqqa waħda l-partner tiegħi filli kien orrajt filli daħal id-dar u qabad ikisser dak u l-mem, dak iva hemm bżonn element ta' psikjatra. Il-biċċa kbira llum il-ġurnata nirrikorru mill-ewwel għal victim support għal xi victim support agency jew xi NGOs u dak li jrid isir propju, imma dejjem il-ideali jkun hemm ir-riferta tat-tabib. Dejjem kun hemm ir-riferta tat-tabib. So jekk joġobkom dejjem taqbdux u tgħidu jew intom mara tad-dar jew kuġina jew ħabiba jew whoever naħseb għandek bżonn psikjatra ta' la jiena ma nista' ngħidha dik il-kelma, la Ryan u laqqas ħadd. Għaliex il-biċċa kbira tabib jirreferi għal psikjatra jew terapista jirreferi għal psikjatra. Xi darba flimkien ma' persuna professjonali fuq dan l-ambitu ifhemkom il-hierarki ta' għal xiex ikollok bżonn lil min biex hekk il-pubbliku jistgħu jibdew jinnormalizzaw illi daqs kemm wieħed jista' jinvesti f'ġim u fis-saħħa tiegħu jista' jinvesti fis-saħħa ta' moħħu. Hija importanti ħafna. Importantissima biex din l-istigma titkisser darba l-dejjem. Però psikjatri li hemm available ħalli żgur inkunu qegħdin noqtuhom il daw in-nies għandek il-victim support Malta li joffru servizz ta' terapiji għal nies li għaddew minn sitwazzjonijiet diffiċli u jekk hemm bżonn jirreferukom għal psikjatra. Nsemmilhom minn hawnhekk għaliex jiena l-prototype ta' dawn in-nies is-support li ħadd f'ħajti minn għandhom kienet xi ħaġa eċċezzjonali u qatt ma nieqaf ninżelhom il-kappell, laqqas nistħi nitkellem hawn min jgħidlek mara bħalek kif titkellem fuq is-saħħa mentali tiegħek u kif batejt għala le. Meta jiena xammart il-kmiem poġġejt bil-qiegħda sigħat twal u qatt nisma' ħafna u tkellimt ħafna wkoll. All right? Dak meta tkun qiegħda leading by example. Ekku. U importanti ħafna. Dak huwa l-iskop ta' Soulcast, illi mhux ħanoqgħod nilagħba ta' xi ħadd li minix jiena persuna li fil-passat sofrejt ħafna, imma llum il-ġurnata, God bless, qiegħda fi stat mentali fejn nista' ngħid ejja ħanservu ta' champions għal ħaddieħor. Ejja ma narawx vittma oħra.
la raġel u laqqas mara. Ah, Għax bes. kif qed ftit ilu, jekk maħniex se nissapportjaw l-irġiel, maħniex qegħdin nissapportjaw lis-soċjetà kollettiva. Ekku. U ħammur lek ma' mistoqsija rajjen jiena. Okay. Mistoqsija li ħatuħodna fuq ambiti differenti mbagħad, l-impatt fuq il-partners, l-impatt fuq it-tfal, u ħanamlu daqa riflessjoni wkoll. U l-mistoqsija tiegħi hija din. L-expectations tradizzjonali fuq l-irġiel fil-relazzjonijiet, fil-parenting u fil-familja. Tallum il-ġurnata. Tipo għandek, ħanġiblek eżempju, għandek raġel sewa u dan huwa single. U dan id-daħ qed jiddejtja dan, ovvjament forsi jagħmel xi naqa' Tinder, jew forsi joħroġ il-ħajja soċjali tagħna f'din l-island, party island qed isejħula l-barranin ta' Malta, mill-ewwel tieħdok fi clubbing u fix-xena fejn dak li naraw fuq Instagram irridu nagħmluh fil-ħajja reali, fejn għandek xelta vasta ta' nisa jidru jisom modelli. On the other hand, nixtiequ dik il-mara li tidher qisha santa, mbagħad ma nibdewx insibu l-bilanċ tan-nofs għaliex il-ġisem jibda jikmanda u l-moħħ jiżvija forsi. Dawn iż-żgħażagħ rajn, inkellmu daqsxejn żgħira lilhom, mhux żgħażagħ biss, anke rġiel li reġgħu daħlu fid-dating era fejn għandek ħafna koppji li qed jissaparaw il-ġum il-ġurnata. X'expectations hemm fuq ir-raġel? Ħafna jgħidulek għax tippretendini li nagħmel date magħhom u nħallsilha jiena, isa qed tinbidel dik ix-xena rajn. X'qed jiġri f'din is-soċjetà tagħna? Qed ngħixu fi żminijiet maġlin ħafna fej isu ma milniex full transition from the traditional expectations to the modern expectations. U fej jaqbel mix and match. Li ovvjament is not exactly the ideal. Vera fej jaqbel mix and match. Kulħadd taqabbel kif jaqbillu. U mhux sewwa. Mhux U sewwa. fl-aħħar mill-aħħar bħal kull ħaġa oħra, there is always firing effect lura. It will always backfire. U di unfortunately induma ħafna ma naslu għal dik realization tagħha. Waħda mill-affarijiet li hija qibsa fuq l-irġiel hija l-aspett finanzjarju mill-ġurnata. Eżempju, ikollok irġiel li sempliċement jixtiequ jkollhom partner just to tick box they have a partner. Isek għandek il-keychain. Eżatt, imma inti ma tix tara bħala raġel just li għandek mara u tick box. Li hija ħaġa ħajja dil-mara, tifhem eżattament x'ikun hemm bżonn dir-relazzjoni. Melodija hija l-hearing aids tiegħi. Ħanoqgħod naqra nism iktar bisħieħ, ħejdilna naqra iktar fuqha dina x'aħna n-nisa, speċjalment nisa single, għaċċana biex nisimgħu riġiel jieħsbuha u jifhmuha hekk. Ara, jiena naħsibha hekk sewwa li ikollok min ikollok miegħek bħala partner mhux l-affarijiet isbieħ tal-ewwel ftit ġimgħat sewwa. Ir-relazzjoni tissaħħaħ meta jkun hemm challenges. Dabħa meta inti għandek vapur sewwa, issa billi jkollok vapur u kaptan dejjem qiegħed xor. Vapur hu da, se tħardu fi dry docks. Kaptan tajjeb u vapur meta jmurlek qalb il-mewġ. U l-istess ħaġa meta jkollok raġel f'relazzjoni, hija useless li tkun ma' partner fej ma l-ewwel ħaġa li kollha bżonn, eżempju mara kollha bżonn ir-raġel. He escapes from it, jew murlek fuq il-mobile, jew ta' parsi għandi x-xogħol, jew għax sebaħ, jew għax dalam. Jekk hemm problema bħala raġel, we face it head on. U tiskanta u tinxef kemm issolvi problemi għax jaf jekk il-partner tiegħek ġiet tgħidlek dal-affarijiet kollu forsi ma kienx tista' tesprimi ruħha mod differenti, forsi splodiet għax kellha ħafna fuq rasa, li sempliċement ittieha ċans titkellem u tismaħħa diġà naqqastilha l-ansjetà tagħha u tasal f'konklużjoni li il-maġġor parti tal-problemi li jkun hemm kieku jiġu indirizzati qabel ma jaslux fi stadju fej mbagħad jisplodi kollox u mbagħad tirrealizza tard twiss unfortunately immaġina jien inżomm ġo fija. Int iżżomm ġo fik ma l-ewwel spark splużjoni sħiħa. Għalfejn għandek tasal f'dal-istadju. Ma tgħidx tara just dak il-ħin u l-mument ir-repercussion tagħha dak il-ħin, meta tista' aktar quddiem. Għax dik inti ħadd effettwa lilek bħala mara, lilek bħala raġel u relazzjonijiet ta' wara. U jekk inti kollok it-tfal li jaraw ħajamlu. Ġifieri jekk it-tfal ħajaraw il-mami u d-dadi jiġġieldu bejnietom,
kif daw ikollhom il-partner, daħħa jaraw normali. Ġieri, it will only get worse. Imma jekk it-tfal ħajaraw il-mami u d-daddi jitkellmu bejnietom, jirranġaw, forsi jinnaf jaraw il-mami ta' dik is-daddi jew vice versa, jgħidu ara how nice. Tista' tkun hekk l-affari mela jien mela nikber bħala men ikun ikolli girlfriend u nagħmel kif għamel id-daddy tiegħi. Jew jekk inti tkun girl tagħmel l-istess ħaġa. Ġifieri l-eżempju ikaxkar. Kemm jekk huwa tajjeb u kemm jekk huwa ħażin. Importanti immens. Nenfasizzawa din, nenfasizzawa. U naqbduha din. Importanti ħafna li nagħmlu there is always a ripple effect. Mod speċjali jekk kun qiegħed ma' dal-familja. Da anki sempliċiment kun qiegħed barra, ngħidu jkollok argument barra. In-nies ma l-ewwel ħeġġudikaw kullu ma qar minn qatt qabel iħoġok mobile u jitfak online. Ejdi xaħat. Eżatt, Jien dejjem menti daffaj bħal daw bej erbaħitan id-dar u jissortjaw ruhom u timxi minn hemmhekk imbagħad. Ekku. Fuq dak li bdejt issemmi ma xtaqx inwaqfek imma nixtieq li we capture it. Għandek, kif semmejt inti, għandek il-raġel li forsi qiegħed id-dar, u għandek il-mara li qiegħda d-dar, jew koppja, sewwa, jew familja bit-tfal. Għandek il-mara di tipika u għajjajna nisimgħu aħna n-nisa li kif jiena llum il-ġurnata u sħabi u n-nisa madwari, n-nisa ta' madwari, nafu li it's a huge sign of red flag. Met inti taf inti aħna nisa kull xahar konna dak li jissejjaħ il-period, hawnhekk ma niddejqux nitkellmu fuq affarijiet hekk, ġifieri bdew idrew bil-mod, ngħaddu aħna bil-period. Jgħidulek jaqgħu qiegħda bil-period, jew nkella jaqgħu qiegħda b'hekk jew hekk u l-ismijiet li joħorġu n-neputi tiegħi għandu isem ħelu ma nafx hekk nistax ngħidu hawnhekk u mhux ħanajdu għall-period għax hija stess li kelli nikkorreġih jgħidlu l-mami qiegħda u jgħidilu ċajta bejniethom li ħallewha bħala ċajta. Insellmilhom minn hawn. Mela din daħlet lek id-dar qiegħda ma u x'nilax fil-verità aħna meta nkunu qegħdin bil-period ikollna l-hormones tagħna meqlubin hawn min ikun kalma u min le, ġieli tiġik u ġieli le. U dan mhux qed jagħti każ li din qiegħda bil-period, qaltlu xi żewġ kelmiet alla tnejn lura u fareti sewwa u dan mill-ewwel qabad jiblokkjaha emozjonalment għax qiegħda bil-period u letteralment ma jridx jismagħha għax qed tkun drammatika. Għax qed jikkumparaħħa kif tkun is-soltu ma kif qiegħda issa quddiem. S-soltu tkun tajba kollox ikun relax, she can handle everything. Ovvjament bil-period tkun iktar vulnerabbli, iktar emozjonali li jiena bħala mara ħliftanni f'siet u forsi long conversations ma jkollix bżonn. Dan ir-raġel sploda. Tajjeb li jisplodi u sekk jibblokjaħħa b'dan il-mod, jew kella xi tittamel, nagħtu pariri daw l-irġiel għax kemm ħankunu qegħdin ngħinu nisa. Ix-xerjaw f'dan il-podcast għandhom ngħid salvalkom period wieħed fix-xahar. Jiena nirraġuna hekk, meta ħanati pariri l-irġiel, indirettament qed ngħin in-nisa wkoll. Għax jiena peress jiena raġel m'iniex bagħad favur l-irġiel, jien ma naħdimx hekk, jiena ngħid l-affarijiet kif inhuma, u mbagħad dak li jkun jimxi accordingly. Mela, il-fatt li bidna nisploda, ovvjament, hemm xi ħaġa ħażina li qiegħda ġejja. Issa jiena naħseb hekk anke through my own experiences nista' nitkellem. Ħadd tkun taf li l-mara tkun dejjem minn dik il-fażi għax anke kif ċempilla, her mood will not be the same u ma ninsewx li mill-ġurnata n-nisa jaħdmu wkoll. Pressure ikollhom ukoll u jaslu d-dar u jsibu aktar pressure. Allura bħala raġel jekk ir-raġel kun diġà qiegħed hemmhekk qabel, mhux jintefalek fuq is-sufan. U jistanna l-mara tiġi. Ma tix tagħmel hekk. Bħala raġel, jekk taf li inti wasalt qabel, l-ewwel ħaġa li tagħmel nemmen jien tasal biex issajjar. Jekk ħassajjar għal tnejn. Jew jekk għandek it-tfal għal kulħadd sewwa. Mela dik tkun lesta. Kif tkun lesta, tħaq tagħmel il-platt fuq il-mejda, tattih biex ma jiksaħx, ħalli ixħin tiġi, ma tiġix id-dar bil-mantel maskili, teħħiħ kif tidħol u tilbes il-mantel ta' mara ħalli she will be in her feminine side. F'daqqa waħda jisu sar miraklu għax jekk kienet ħadd tiġi triggerjata, kemm issa tiġri issa għax sabet ir-raġel laqaħa forsi laqaħa ta' tannija, forsi ta' bewsa, għandha li kellest mela moħħa jgħid mela m'għandix fejn noqgħod naħseb biex insajjar. Neħħejta minn moħħi. Naf li laqgħet hemmhekk jiena moħħni mistrieħ. Jekk tara li anki jagħmilha l-lunch, tant l-aħjar, ukoll moħħha mistrieħ. Mela kien hemm mood swing from bed
to good, mhux bad to worse, from bad to good, ġifieri ara x'sar, u mbagħad minn hemmhekk ovvjament it can only get better. It will only get better. Jiena li esperjenzaj din it-tip ta' relazzjoni, kelli ċans nidħol fl-enerġija femminili tiegħi. Meta kont insib il-partner li fejn jiena mhux qed inleħħaq kien jagħti kopriju u viċa versa ovvjament tiġi. Li jiena tant kemm stajt inneħħi dan il-mantel ta' raġel li miegħu kont niġi litteralment qisni għattusa. Lillum il-ġurnata, peress li intqajt miegħi innifsi fl-enerġija femminili, irrid inżommni hekk għax jiena mara. Inti raġel. Anka mbagħad tibda tirrealizza il-mara meta dduq relazzjoni tajba tibda tiġi selective u ma tkunx trid iktar irġiel madwara li bil-fors iġaluha tħossha raġel. Xi darba dan nagħmlu topic fuq il-female energy u fuq il-male energy. Għaliex dan iħalli impatt fuq il-familja kollha. L-ewwel semmejt it-tfal, Ryan, u wara ħammorru għall-emotional intelligence. Inti semmejt it-tfal u hemm riċerka sabiħa mill-post jaħħilkom taħt il-YouTube channel biex min ikun irid jidħol jaraħħa. Li turi biċ-ċar illi dak li semmejt inti huwa minnu. Jekk raġel fid-dar se jġib ruħu ta' raġel aggressiv, disconnected mal-familja u hemm it-tfal li qed jaraw, il-boys speċjalment ħajsiru bħalu. Żgur u mhux forsi. Il-girls il-biċċa kbira se jsiru vittmi mbagħad għaliex ikunu qed jiġu attratti lejn irġiel li kien jixbaħ il-papa tagħhom. Dik nidħlu xi darba l-qudiem fih dan is-suġġett. Apparti minn hekk, meta jkollok raġel illi ma jkunx żviluppa il-both sides of him u ma jkunx żviluppa emotional intelligence u ma jkunx ħalajnuna u jieħu sib tiegħu innifsu u qiegħed jipparteċipa bħala rol attiv fil-familja tiegħu bħala raġel ma' ġenb mara, anka l-qudiem nitkellmu bħala raġel fis-soċjetà m'hemmx għalfejn fil-familja u ma' ġenb mara maħna nixtiequ nippuxjaw l-imħabba u relazzjonijiet għax l-element tal-loneliness huwa kbir f'din is-soċjetà. U minnu nnifsu ikun qed iwassal dak il-messaġġ lill-ibnu u lill-uliedu illi jiena ma jinteressanix is-sintkom ikbru u formulaw intom fiqu intom minn dak li qed nikkawżalkom jien. Allura nutli nkunu nafu fejn poġġi l-psikjatra u nutli jkollna riżorsi, dik tibda mid-dar, tibda minnu nnifsu. U tibda propju milli wieħed jifhem x'inhija intelligenza emozjonali. Illum smajna ħafna bl-intelligenza artifiċjali. Issa biex nagħmlu link żgħira għal min qed jisma' jista' mill-intelligenza artifiċjali jiggugilja, jikteb, alright, x'inhija intelligenza emozjonali. Ħanħalliha daqsxejn żgħira f'idejk din, Rajna. Mela, bażikament emotional intelligence hija kif isemaħħa l-intelligenza fuq l-emozzjonijiet. Kif bniedem jara l-emozzjonijiet tiegħu, kif jista' jikkontrollhom, once li raġel ikun jista' jara l-emozzjonijiet tiegħu u jifhem lilu nnifsu mingħajr l-ebda forma ta' effort jista' jifhem il-ħadd ieħor. Daqshekk kif jidher dan ir-raġel li jkollu intelligenza emozjonali biex iwasslu messaġġ għal dawk is-singles hemm barra li min jaf kemm ħajbatulek messaġġi qed jisimgħu b'dawn in-knowledge kollu rajjel min jaf kemm ħajfittxuk. Mela, kif tkun tidher f'raġel ħalli anke dak li jkun jaraf, anke meta jiġi biex jażel ħabib raġel, jiġi biex jażel ħabib raġel, kif ikun jidher raġel li għandu intelligenza emozjonali? Mela, imħafna x'tista' tgħid sewwa, imma ħansemmu ftit minnhom. Waħda minnhom ikun il-każ li ikun lest li jisma' opinjoni ta' ħadd ieħor mingħajr ma jtellef u jħallih jitkellem. Mela hemmhekk qed turi li there's openness. Dak huwa każ. Mbagħad ikollok każ ieħor fejn ikun hemm problemi jissolvu ruhom mingħajr ma jkun hemm għalfejn bniedem jolli leħnu. Ġifieri jibqalek calm under this pressure. Ġifieri dik hija xi ħaġa oħra. Xi ħaġa oħra li turi livell għoli ta' emotional intelligence huwa l-accountability. U li raġel jammetti fejn żbalja. Għax inti ma tistax tirbaħ ir-rispett ta' xi ħadd. Meta inti taf li żbaljajt u ma tammettix, it will look childish. Ġifieri jekk jiena nitkellem ma' raġel li naf black on white li żbalja jibqa' jippersista ma jammettix, ngħidha raġel ma nistax nafda fuq affarijiet kbar. Fuq affarijiet żgħar qed jippersisti jekk ħaseb wara fuq affarijiet li huma tal-natura aktar serja. Għarek u xed nifmek sew, Ryan, ġifieri inti qed tgħid,
ħarsu leh, għax aħna qegħdin ngħidu kif ikun jidher dan ir-raġel. Mela la qegħdin ngħidu kif ikun jidher dan ir-raġel, min qiegħed isegwi din il-podata jista' jħares lejn l-irġiel li għandu madwaru u jagħmel exercise miegħu innifsu. Ekku. Sorry. U jekk jirrealizzaw li l-ħabib tagħhom Wenzu, jaqalli nbidel l-isem. Il-ħabib tagħhom Johnny, per eżempju, right? Il-ħabib tagħhom Johnny iġib ruħu ħażin ġoddar, ma nipretendux li Johnny ħajġib ruħu tajjeb fil-business u n-negozju tiegħek mela. Jina ekna raħħa wkoll. Riċerkaturi dak. Ġifri x'qegħdin ngħidu hawnhekk, qegħdin ngħidu li jekk bniedem iġib ruħu ħażin mal-iktar nies li jħobb. Ara ma taħsbux li ħajiddejja iġib ruħu ħażin magħkom meta ma sserviex. Dika meta qed nitkellmu fuq relazzjonijiet diretti. Każ żgħir. Dina hija xi ħaġa li kienet fuq history, it was documented, it was done. Mela dana Henry Ford li kulħadd jaf minnu, kellu post fej daħħal xi ħadd kien ħajkun lead engineer ta' dak iż-żmien sewwa u kienu tnej li kienu vera tajbin akademikament u prima faċe deru li kienu anke character-wise tajbin u ħadhom steak dinner daw u biex jara daqsxejn imin ħajażel. Kielu kollha l-istess u fl-aħħar iddeċida ħanieħu il-wieħed u mhux il-ieħor. U l-ieħor baqa' ħares li ħalla fejn m'għamilx lili. X'għamilt ħażin, mhux tajjeb tkellimt? Allu ħanajdlek x'għamilt ħażin inti u x'għamilt tajjeb l-ieħor. Meta bniedem waiter f'dak il-każ ġie biex iservik, ma lqajtux kif laqgħu. Allura inti tajtu x'jifhem illi jekk inti ħad tiġi taħdem ma' xi ħadd li huwa kariga inqas minnek, m'intix ħadd tieħi rispett li ħaqqu meta l-ieħor taħ u laqgħu bih l-ewwa. U xi ħaġa oħra importanti li meta inti ġiet l-istejk fuq il-platt, batt u tfajt il-melħma l-ewwel mingħajr ma qbatt id-duqa qabel, allu ġifieri. Allu ġifieri inti ġġudikaj dik il-laħma li m'għandix biżejjed melħ fuqha, meta l-ieħor pruva u mbagħad tifala melħ, bħal meta Out of habit. Yes, bħal meta inti kollok persuna qed taħdem miegħek u dil-persuna fl-opinjoni tiegħek ma taraħix li hija ta' livell tajba dak ix-xogħol. Kieku inti kont fil-pożizzjoni tiegħu hekk kont tagħmel, imma l-ieħor ma kienx ħajmel hekk għax l-ieħor kien tieħed ċans jipprova u kien ikun jaf minn hemmhekk. Ekku. Jiena naħseb illi ilħaqna target ċar biex tibdew tifhmu dan il-kunċett. Nirringrazzjak, Ryan, minn hawnhekk. So, dan l-eżempju li għadek kemm ġibt inti tajjeb li ma niġġudikawx, nisimgħu mingħajr ma niġġudikaw, jew nkella nesperjenzaw mingħajr ma niġġudikaw. Però ħajkollna nagħlqu hawnhekk. Huwa topic ferm interessanti, nispera li tixxerjaw, nispera li jasal għand l-iktar irġiel li intkom tħobbu u l-iktar irġiel li intkom tridu tarawhom jagħmlu kuraġġ biex ikunu komunikaturi aħjar, lovers aħjar, missirijiet aħjar, aħwa aħjar, ċittadini aħjar. So please nitlobkom minn qalbi, din hija waħda mix-xewqat tiegħi li nara aktar mħabba bejna l-umani, speċjalment ġewwa Malta. L-aħħar messaġġ li rid ngħaddi huwa li l-irġiel m'għandhomx għalfejn ikunu inqas irġiel biex ikunu irġiel, anzi irridu jkunu irġiel minn moħħhom u minn qalbhom, all right? Illi n-nisa m'għandhomx għalfejn ikunu powerful fuq l-irġiel, jekk inti vera jkollok raġel tajjeb madwarek, inti minnek tiġi mara femminili, relax, biex kif taraw lili jekk. Nara l-indawwa li nifsi birġil twajba. U s-soċjetà għandha bżonn ħafna iktar irġiel illi jifmu, jgħinu u ma jiġġudikawx. Ejjew ħanikbru flimkien l-aħwa, ejjew ħankomplu nagħmlu dawn il-podati, nitlob għall-sponsors minn hawnhekk ukoll jekk hawn xi ħadd jixtieq jagħti sponsor, aħna lesti wkoll li nagħmlu classes b'xejn f'komunitajiet differenti biex nejnu din is-soċjetà tingħaqad. Jiena nirringrazzjak minn hawnhekk Ryan tal-openness tiegħek tal-li inti għandek emotional intelligence. Nirringrazzjak minn qalbi għax kieku ma kienx kun possibbli din. Grazzi lilek anzi. Forsi xi messaġġ għal xi tifel li qed jara ħatħallih b'xi messaġġ li qed għadu qed jikber, messaġġ qasir żgħir. Messaġġ qasir żgħir Għal dak il-ġuvn li qed jara. Mela. Ħajda bl-Ingliż. Ħajda bl-Ingliż. U nagħlqu hemmhekk. Okay. Just because everyone is doing something wrong doesn't mean you have to do it. Always do what you have to do, bearing in mind what's good
and what can be better. Proset, messaġġ b'saħħtu ħafna Ryan. Okay. Ħajkun qed iħallilna l-kuntatti tiegħu wkoll Ryan u ħankunu qegħdin ninkluduhom propju fil-YouTube channel tagħna. Batu l-messaġġi tagħkom u xxerja.